Illum fil-pjazza quddiem il-Parlament ta' pajjiżna. Illum mawx bluni, mawx homor. Illum għaw Maltin u għawċin ta' rieda tajba. Maltin u għawċin li ma jifilħux għal dan il-gvern korrott. Jekk inti tkun hawn magħna, inti tista' tibża inqas. Inti ma tibqax meddet. Inti tiggarantixxi futur għalik u għal uliedek. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-protesta li saret l-erba' fuq barra tal-Parlament wara r-rapport li kienu ppubblikat mill-NAO it-tnejn li għadda wara l-istejjer xokkanti li ħarġu matul il-jum. Ir-rapport tal-NAO konferma li l-ammont ta' 400 miljun euro ma jinkludix il-pagi li tħallsu lil ħaddiema ta' Stewart li jfisser li l-flus li nsterqu kienu ferm aktar minn dak maħsub oriġinarjament. F'konferma li Roberto Bela gideb lil poplu Malti u Għawċi dwar is-saħħa tagħhom. Bernard Grech qal li wasalna f'punt fejn f'pajjiżna qed ngħixu ħajja surreali għalkemm il-verità qed toħroġ fil-beraħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din il-ġrida hi ta' kull Malti u Għawċi u jrid jara li dan il-gvern li hu sejjaħ korrott ma jibqax iwettaq il-ħniżrijiet. Illum qegħdin jgħidulna mhux jien. Mhux jien. Mhux jien. Illum dawk illi kienu jaħsbu li ma jista' għalihom ħadd. Dawk illi għadhom jaħsbu li ma jista' għalihom ħadd. Illum fil-mument tal-prova qegħdin iwaħħlu f'xulxin. Hekk jiġrilhom il-ħallelin meta jinqabdu jisirqu. Bernard Grech qal li hemm bżonn li dawk li qed jisirqu lil poplu ma jibqgħux jisirqu qisu xejn mhu xejn. Flok investew biex inti ma tistennex sentej u tlieta biex tagħmel operazzjoni. Flok investew biex inti jkollok sptar ġdid ġewwa Għawdex. Flok investew biex inti jkollok sistema tas-saħħa aktar effiċjenti. Flok investew biex inti jkollok il-mediċini kollha li hemm bżonn għas-saħħa tiegħek. Flok għamlu hekk taw flus il-poplu Malti lil frodisti, il-korrotti u l-kriminali. Jiridikola kemm jiridikola l-gvern ta' Roberto Bela l dawk li qed jikxfu l-korruzzjoni, il-Partit Nazzjonalista mhu se jaf qatt milli jaħdem favur is-sewwa. Il-ħidma tagħna ma waqfitx hawn. Id-dmir tagħkom tagħna l-koll ma jaqafx hawn. Ħudu din il-missjoni fidejkom. Weldu Malta ġdida. Weldu Malta nadifa. Weldu Malta fair fejn int jista' ikollok il-futur li tixtieq u liedek jista' jkollhom il-futur li jixtiequ u aħna il-koll ikonna tassew pajjiż Malta għażiża il-ġawra illi dejjem kienet. Kristin Mamo għal Net News.